Il-kaptan tal-bastiment Conscious aċċetta li tella server fuq il-vapur wara talba tal-Gvern Malti. Server marittimu kien imqabbad minn Transport Malta u tela abbord il-bastiment fl-aħħar sigħat sabiex jevalwa x'ħsan għandu. Dan wara li fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa dan il-bastiment intlaqat minn attakk permezz ta' drone ftit il-barra mill-Libra Maltina allegatament minn drones Iżraeljani. L-istess server se jkun qed jagħmel l-evalwazzjoni tiegħu barra mill-Libra territorjali Maltin. Fis-qarrija l-Freedom Flotilla Coalition appellaw mill-ġdid il-Gvern sabiex iħallihom jitlu f'Malta bilan li jkollhom garanzija l vjaġġ paċifiku lejn Gaza. U met jibqgħu jinsistu biex il-Gvern iħallihom jitlu temporanjament fil-port għaliex mhux qed jafdaw il-bastiment waħdu f'nofs baħar. Madankollu, il-Gvern qed jibqa' jinsisti li l-vapur mhux se jkun qed jitħalla jidħol Malta. Tartar fil-Parlament sar magħruf li matul il-jum ta' tnejn il-Prim Ministru Robert Abela laqa l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'Kastilja fejn taħ l-aħħar aġġornamenti brabta mal-każ. Daqsant, il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lill-Prim Ministru li laqgħat talba tiegħu. Nisab sodisfatt wara għamilt l-aċċertamenti illi l-ewwel ħaġa l-ewwel qabel kollox l-ikbar interess tiegħi kien l-interess tal-poplu Malti u s-sigurtà ta' pajjiżna imma wkoll it-tħaris tal-persuni abbord ukoll dan il-bastiment għaliex għalina kull ħajja tot kif m'għandix dubju illi anka kienet din priorità għal Prim Ministru. Bernard Gregg irringrazzja lill-Armata u dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jinsabu involuti f'din il-missjoni. Nirringrazzja lill-forzi tal-ordni, lill-Armata, lill-Pulizija, f'dal każ anka lis-surveyor u lit-teams kollha konċernati, Trasport Malta u kull uffiċjal pubbliku il-kull min b'xi mod jew ieħor kien qiegħed involut f'din il-kwistjoni. Robert Abela minn naħa tiegħu ringrazzja lil kap tal-Partit Nazzjonalista talli ġab l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox. Nirringrazzjah tat-telefonata u aktar kmieni llum mbagħad iltqajna kap tal-Oppożizzjoni, Deputat Prim Ministru, il-Ministru Byron Camilleri, il-Ministru Chris Bonnet u jiena fejn da parti tagħna tajna l-informazzjoni li kienet meħtieġa. Tkellimna mal-kap tal-Oppożizzjoni, xtaqt nirringrazzjah tal-li żamm l-interess nazzjonali fuq quddiem. Ħriġna minn dan il-meeting pożizzjoni li hija waħda komuni u din hija xi ħaġa li jien napprezza ħafna f'dan il-mument importanti illi imxejna bi spirtu taqda nazzjonali u din hija xi ħaġa li jien nemmen ukoll li lil minn din il-kwistjoni tawgura tajjeb ħafna u ta' dan jiena wkoll xtaqt li nirringrazzjah. Grazzi. L-istess Prim Ministru spjega li kien hemm żviluppi oħrajn relatati mal-bastiment kif kien hemm xi membri tal-ekwipaġġ li rridu jmorru lura d-dar. 6 persuni li kienu fuq dan il-bastiment għamlu talba biex jinżlu ġewwa pajjiżna u ikunu jistgħu jitilqu immedjatament lejn pajjiżhom. Dik it-talba ġiet aċċettata minnu fih u bħalissa qegħdin fil-proċess dak il-persuni li jinżlu mill-bastiment jiġu trasportati mill-Forzi Armati ta' Malta lejn il-portijiet tagħna u minn hemmhekk imbagħad aktar tard illum ser ikunu jaqbdu ajruplan lura lejn pajjiżhom. Bernard Gregg finalment insista li apprezza li għaddejjin l-investigazzjonijiet iżda jekk dan kien attakk il-Partit Nazzjonalista jikkondanna din l-azzjoni. Dwar l-attakk illi seħħ fuq il-vapur anki hawnhekk għandi nifhem li ħajsiru l-aċċertamenti meħtieġ għal dak li seta' kien attakk jew le in ogni każ kif diġà ddikjarajt jekk kien attakk allura dak l-attakk min-naħa tagħna qed jiġi wkoll ikkundannat. Francesco Catania, Net News.